Daħlu aktar minn 300 applikazzjoni għal benefiċċju ġdid li tħabbar ftit tal-ġimgħat ilu u li se jkun qed jgħin lil persuni b'diżabbiltajiet moħbija u problemi serji ta' funzjonalità. Ħabbar dan id-direttur fih dan id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali George Cremona waqt il-programm Benefiċċji għalik li jixxandar fuq One. Cremona stqar li l-kundizzjonijiet li huma meqjusin bħala diżabbiltajiet moħbija u jappartienu għal din l-applikazzjoni jinkludu fost l-oħrajn il-fibromalajġa, l-ME u l-awtiżmu. Min barra hekk intqal li persuni li applikaw għal dan il-benefiċċju diġà bdew jidhru quddiem bord imwaqqaf apposta magħruf bħala Interprofessional Board biex jistabbilixxi l-eliġibilità għal dan il-benefiċċju. L-Interprofessional Board beda minn dil-ġimgħa u tajjeb illi ngħidu wkoll illi l-Interprofessional Board mhux magħżul, l-Interprofessional Board sabiex ġie kompost ħarġet sejħa min-naħa tal-Aġenzija Support. U bis-saħħa ta' dik is-sejħa min-naħa tal-Aġenzija Support stajna nagħmlu kompożizzjoni ta' żewġ bordijiet. Jiġifieri mill-ġimgħa li ġejja il quddiem se jkunu qegħdin isiru żewġ bordijiet fil-ġimgħa. U dan minħabba n-numru ta' applikazzjonijiet li se jkun li daħlu s'issa sabiex narawhom kemm jista' jkun malajr. Id-direttur enfasizza li dawn l-applikazzjonijiet ma jistgħux isiru mill-individwu iżda permezz ta' professjonist mediku biss. Azzjoni tidħol biss mingħand it-tabib kuranti jew inkella il-professjonist speċjalista kuranti tal-persuna. Jiġifieri il-persuna bid-diżabilità trid iżżur it-tabib kuranti tagħha jew l-ispeċjalista jew inkella l-professjonist kuranti tagħha sabiex truli ID tal-tabib jew inkella tal-professjonist kuranti hemmhekk tkun tista' tissottometti dik it-tip ta' applikazzjoni. Dan il-benefiċċju li kien weda elettorali tal-Gvern u mirad biex joħloq ġustizzja ma' dawk il-persuni b'diżabilità tal-fuq minn 16-il sena u li s'issa ma kinux jikkwalifikaw għal benefiċċju finanzjarju. B'hekk qed tittaffa tbatija li ta' kuljum jesperjenzaw persuni simili.